X'siwi għandhom servizzi mediċi b'saħħithom jekk il-pazjenti u l-ħaddiema tas-saħħa ma jkunux jistgħu jikkomunikaw bejniethom? It-tim tagħna ltaqa' mal-infermier Jesmond Sharples u staqsih dwar l-importanza tal-lingwa fl-oqsma mediċi. Importanti li l-infermier jitkellem lingwa nattiva tal-pazjent għax il-pazjent daħal l-isptar biex primarjament ifieq. U allura importanti li l-pazjent jikkomunika mal-infermier x'qed iħoss minn xi għaddej u l-maġġoranza tal-pazjenti li jkollna fl-isptar Mater Dei u fl-isptarijiet fil-homes u fl-isptarijiet l-oħra huma Maltin u għalkemm ħafna mill-pazjenti li għandna jafu jitkellmu bl-Ingliż, imma l-lingwa materna hija dik li tgħinek l-iktar tħossok tesprimi dak li tħoss ngħidlek. U allura importanti li l-infermier jitħadded bil-lingwa nativa tal-klijenti tiegħu. Issa nafu li qed insiru soċjetà aktar kosmopolita u qed ikollna pazjenti li mhumiex Maltin u li dan tassew joffri sfida għaliex darba sfida mhux għall-pazjent imma għall-infermier li jrid jikkomunika bil-lingwa tal-pazjent li ħafna drabi l-infermier ma jkunx jafu allura jkun jeħtieġlu interpretu biex ikun jista' jgħinu f'dak ix-xogħol. Din nista' ngħid għaliex jiena kont id-direttur ta' nursing dak iż-żmien meta bdejna nġibu ħafna barranin speċjalment minn Pakistan u minn Spanja ħanejtek u dak iż-żmien kien importanti peress li kellna shortage ta' nurses li niftħu s-sejħa tagħna għal nurses minn barra ma kellna sfida u din is-sfida kienet jekk se jiġu nurses barranin irridu daw jitalmu bil-Malti. U allura ilħaqna ftehim mal-Università ta' Malta biex jiġi offrut kors ta' Malti bażiku bħalma kellhom it-tobba barranin biex ikun jista' jiġi mogħti l-infermiera u dan il-kors ta' Malti bażiku sar kundizzjoni biex inti tkun tista' tiġi appuntat bħala uffiċjal ta' servizz pubblika ferq is-sena tiegħek minn meta tiġi appuntat. Dan għadu fis-seħħ u bost ngħid li ħafna minn nurses jitkellmu Malti bażiku jinexxilhom jiddialogaw u hemm min jitkellem il-Malti tant tajjeb li qastintuna li hu barrani ġifieri. Jekk taraw għed il-textbooks tat-taħriġ tal-infermieri tal-bidu ta' seklu 20, per eżempju, u għed jara ħafna termini italjanizzati, speċjalment dawk tal-anatomija u l-fiżjoloġija. Iktar ma nersqolgħu peress li aħna ġejna mħarġin fuq textbooks Ingliżi, ħafna mit-terminoloġija li nużaw fil-tadmiritna ta' kuljum huma ta' natura Ingliża ħanejtek. U għed tajjeb jirreferi per eżempju għal-ktib il-ktib tal-infermier ta' Dr. J.S. Galizja li nkiteb fl-1904 fejn dan offra manwal ta' taħriġ għall-infermiera u f'dan il-manwal ta' taħriġ għall-infermiera jelenka affarijiet li huma partikolari għal dak iż-żmien li kienu jintużaw bil-Malti bħal per eżempju sputatur, per eżempju sputum mag, backrest, spallira, bed cradle, arkett. Dit terminoloġija li jirriferi għala Dr. J.S. Galizja ma' żmien ġi sostituta bit-termini Ingliżi li hija sa ċertu punti hija sfortuna. Għalkemm tallimna bl-Ingliż u ġejna mħarġin bażikament bl-Ingliż, bejnietna nitkellmu bil-Malti u nużaw termini pereżempju bħal newwil li drip, tgħidli mhux kelma Ingliża drip imma ġifieri għandna plural ta' drip, drippijiet pereżempju. Scalpel pereżempju nużaw pereżempju xafra jew sikkina. Pereżempju il-magna tal-pressjoni, sfigmomanometer. Pereżempju semmidda tżikwidda żmien fil-Covid dal-aħħar tpoġġa fuq il-ventilator, ħana ngħidu tpoġġa fuq il-magna. Ġifieri nużaw terminu speċifiku ħafna li dik il-ħaġa, terminu li nafu ħafna biss ħanejtek. U meta niġu għal-mart, pereżempju huma ta' mart komuni dan, pereżempju tagħtu stroke, right cerebral hemorrhage, emorraġija ċerebrali, pereżempju għaddietu tagħtu apoplessija, pereżempju attakk tal-qalb, heart attack. Għandna termini kollha tal-ġisem, pereżempju naf infezzjoni fil-frixa, pereżempju infezzjoni fil-marrara. Ġifieri dawk it-termini nużawhom ġifieri mhux b'mod artifiċjali ma nużawhom fix-xogħol tagħna ta' kuljum ngħidlek.
Il-Sinna jixtieq jirringrazzja lill-Aġenzija Nazzjonali tal-Litterizmu, lill-Ministeru għall-Edukazzjoni u x-Xogħol, lill-Kunsill Nazzjonali tal-Ilsien Malti u lid-Dipartiment tal-Malti fil-Fakultà tal-Arti l-Università.